Il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista Salvo Mallia qal li ftit persuni li nġabru taħt it-tinda tal-Partit Nazzjonalista f'Bormla li ma kellux affarijiet ġodda x'jgħidilhom. Jiena lilkom li taħt it-tinda. M'għandi xejn ġdid ngħidilkom għax jiena minix is-saħra tal-Baħrija u dafej. Għal darb'oħra l-ftit li kellu xi jgħidilhom kien kliem ikkulurit fil-konfront tal-Prim Ministru. Tant li qabbel li l-Prim Ministru ma urdina. Joseph Muscat huwa urdina! Dan wara li kien diġà qal li Joseph Muscat hu l-ar ħaġa minn żmien il-pest tal-hawn u qal li hu dittatur. Salvo Mallia tenna li l-pajjiż irid ikun grat għal Defni Caruana Galizja. Dal-pajjiż għad ikun grat ħafna leha. Interessanti kif f'Bormla satejn wara li bdiet l-attività Simon Busuttil kien għadu ma wasalx, xi ħaġa li qatt m'għamel f'ġimagħtejn ta' kampanja elettorali. Lil Bormliżi Simon Busuttil għażel li jħallihom jistennew u ma marx fil-ħin. Anke jekk fuq it-tieni distrett għandu 13 il-kandidat, Simon Busuttil baqa' ma wasalx meta dawn tkellmu kollha kemm huma, tant li l-preżentatriċi reġgħet talbithom jitkellmu darba kull wieħed. Laħaq dal-ammu Simon Busuttil kien għadu lanqas biss tkellem. Bekk lil tal-Kottonera Simon Busuttil l-ewwel insulenthom u issa ħallihom jistennew. Qabel wasal Simon Busuttil tkellem Angelo Mikallef li passejn il-bot minn Baċir numru 1 u ftit passi l-bot mill-American University of Malta qal li l-Partit Laburista m'għamel xejn għal Kottonera. Imma l-Kottonera ma kellu l-ħila ittiegħu xejn. Angelo Mikallef tkellem dwar il-mistoqsija li qed jistaqsu ħafna, dik ta' min imexxi lill-Partit Nazzjonalista. Mikallef għamilha ċara li dan hu vapur b'żewġ kaptana. Ma nittejjaqx li waħda mill-mexxejja tal-Forza Nazzjonali hija Marlin Farrugia. Tkellmet ukoll Doris Borg li jaf kellha pariri siewi għal dawk li tkellmu qabilha. Ħbieb, issa daqshekk.